L-Ewropa toffri teżori l-ġmiel tagħhom, iżda lil hinn mill-kontinent hemm daqstant għeġubijiet vasti jistennew biex jiġu skoperti. L-episodju tal-lum ilaqqagħna ma' Diane Mifsud Pasquale, sitt l-aġenzija tal-ivvjaġġar tagħha stess li tispeċjalizza f'destinazzjonijiet fuq distanzi twal. Jien għandi aġenzija, ftaħt hawnhekk forsi 8 snin ilu qisu issa, però ili nagħmel xogħol kważi 30 sena. Nisib in-nies li jaħdmu miegħi, nagħmlu holidays, ġifier packages u hekk. Kont ili dejjem kont imħajra nagħmel dat tip ta' xogħol. Allura kont għamilt l-l-IATA, hija diploma għal travel agency. Kont studjajt ftit il-lingwi wkoll għalkemm ma tantx nipprattika. Aħna ġejna minn l-Awstralja bħala familja flimkien 1994, kelli kważi 18 sena. Ma kienetx faċli xejn. Tista' timmaġina l-Awstralja l-airport ġew mhux il-familja biss, il-ħbieb tiegħi tal-iskola, kelli ġiex part-time jobs anki dawk il-ħbieb ġew. Kienet isa funeral ngħidilhom goodbye. Ġejna Malta. On the way, morna Caribbean, morna l-Amerika, so diġa kelli l-esperjenza ta' long haul bin hemmhekk ukoll. So kienet dak il-żmien, speċi dak il-ħin, ħadna pjaċir. Ma mbagħad wasalna Malta. Ma kienetx faċli fil-bidu għax għalat 18 sena. L-Awstralja jisek looking forward ħafna biex tagħlaq 18 sena. Għax tkun a legal age li tista' tmur fin-night clubs, tista' tixrob, tista' tagħmel kollox. U Malta ħassejt li diġà jagħmlu kollox qabel 18 sena. Li ġara mbagħad isni jiena tip ta' persuna li kont dejjem outgoing, ġifier għamilt il-ħbieb mill-ewwel, bdejt ix-xogħol, rid nitgħallem il-Malti, rid inkun kif qabel rid inkun air hostess u għaluli. Biex tkun air hostess tkun taf il-Malti. Allura, qed mela ħa nitgħallmu li f'iva le u kif inti ma kontx naf, mort għand kien naħseb xi teacher dak iż-żmien Tarċisio Żarb niftakar u għallimni l-Malti, bdejt fil-bidu, eżempju ballun, f'Ottubru u f'Ġunju spiċċajt nagħmel l-L-Ewropa, ġifieri tallimt u żmien qasir. Mort tajjeb, għalli kont, mort tajjeb ħafna. Ma kontx air hostess, imma ġo travel agency bdejt. U l-karriera bdiet minn hemmhekk. Destinazzjonijiet li nagħmlu l-iżjed huma l-iktar li huma barra minn Ewropa, ġifieri bħal l-Awstralja minn fejn jiena wkoll, New Zealand, nagħmlu ħafna South America, Colombia, Peru, Argentina, Brazil, Tahiti, Polynesia, Fiji, dawk l-islands, China, Japan, Vietnam, Sri Lanka, ħafna postijiet li huma popolari bħalissa. Ovvjament tispjega jekk ħatmur post x'hemm tara. In-nies forsi jisimgħu f'xi post u jgħid tara kemm hu sabiħ, imma x'hemm tara. Aħna dik li nagħmlu nofrulhom l-excursions, esperjenzi, eżempju ħansemmilek Japan. Ma tmurx Japan u tara postijiet biss. Forsi li tagħmel xi sushi making class, li tagħmel xi samurai class, li tilbes il-kimono. Iżda għandna nagħmlu l-esperjenza ma' dak il-post ukoll. Għax hekk isek qed tixrob il-kultura tista' tgħid. Tkun dedikat ħafna, irid ikollok il-paċenzja, tittaf tmur man-nies. Ġifieri kollok xi bad day or something, in-nies minn meta jitlu hawnhekk ġol uffiċċju dawn qed jiġu għall-ħolma tagħhom. Forsi safra, honeymoon, whatever, ilhom jixtiequha. Allura inti ma tistax ikollok bad mood, inti titoffrilhom xi ħaġa li huwa li tferraħ in-nies. So irid ikollok dik il-paċenzja, dik jisa entużjażmu li speċi dak id-destination ħajkun sabiħ għalihom. U dejjem isek ikollok dik l-informazzjoni, dejjem ikollok dik il-knowledge. U kemm tista' speċi tagħmel research u hekk, fi ħafna xogħol. Ġifieri jekk xi ħadd ikun imħajjar, it's long hours, ġifieri
mhux ngħidlek it's a 9 to 5 job mhijiex. Ġifieri karriera fit-travel mhijiex kif kienet qabel. Għalkemm issa ilha 8 snin li waqfet din l-aġenzija, l-ambizzjoni ta' Diane għall-ewwel kienet li tifforma parti mill-ekwipaġġ tal-kabina. Kienu x'kienu l-miri aħħarin, ħarset Diane minn dejjem kienet mitfuqa lejn l-ivvjaġġar, rifless fl-aspirazzjonijiet li kellha u saħansitra s-suġġetti li kellha l-iskola. Jien minn dejjem kont imħajra, niftakar meta ġejna Malta holidays minn l-Awstralja, konna kelli 5 snin. U l-ewwel ħaġa li jgħid kont fuq l-ajruplan u kont nara l-air hostess. Kont ngħid kemm hu xogħol sabiħ kemm huma sbieħ dawn in-nies. So dejjem rid inkun air hostess. U mbagħad l-Awstralja l-iskola kellna work experience ta' Form 4 u Form 5. Form 4 kont mort naħdem ma' Qantas għamil ġimgħa, nitgħallem nieħu requests u nintaqa' man-nies u vera ħadd pjaċir. Allura, jisni dejjem żammejt ma' da settur, u mbagħad fil-Form 5 kont mort naħdem ma' travel agency ġol Awstralja. U tallimt iżjed kif jinbijaw il-packages, hemm it-travel alphabet bħal Charlie, Delta, Tango, daw kont għallimthom ukoll. Jisni dejjem kont għal da settur. Xi kultant aħna nkunu let down by the suppliers. Meta ngħid suppliers, l-airlines, cruises, minn kollox jinqala. Ġifieri inti jkollok familja bukjat, sejrin, tajthom il-pakett kollox. U f'daqqa waħda flight jiġi cancelled. Xi kultant ma ssib xejnuna minn is-suppliers u isek tittamel kollox inti titerġa' tibda mhux mill-bidu, imma tispjega n-nies. Xi kultant ifhem in-nies xorti jifmuha, imma ikunu let down ukoll. So għandna niġu the middle person, nirranġaw kollox, irridu, nagħtuhom alternattiva, imma at the end of the day, irridu imbenġlu xi ħaġa speċi li mhux tortana biex niftehmu. Number 1 tiegħi Vietnam. Dejjem kontetta, kultura n-nies li kell. L-Asja bħala kontinent nasab favorita tiegħi għax kif qedlek jiena nfittex kulturi. Indonezja sabiħa wkoll popolari ħafna. U riċenti issa mor darbtej, ħammur it-tielet darba, Kolombja. Kolombja sabiħa xemm is-sfin hemm il-mużika. Allura kull fejn tmur, speċi in-nies jgħixu bil-mużika u xi ħaġa sabiħa wkoll. Darba konna naħdem ma' persuna kien il-boss tiegħi 13 sena u llum il-ġurnata speċi mhux għax nirringrazzja imma jekk kelli idejat mexa bihom. Dej qatt ma għalaq li l-bibien għall-idejat li kelli, speċi he let me grow. U persuni bħal dawk, ġifieri jiena speċi għax kelli persuna bħalu f'ħajti, jiena nkun hekk man-nies tiegħi. Kollhom l-idejat, nitkellmu, speċi u I let the people grow. Għax nemmen li kulħadd għandu idejat, kulħadd kreattiv, u jekk huwa tajjeb għall-kumpanija, why not? Darba, nasib qed ngħid 2018, kien hemm earthquake l-Indonezja. U naħseb kelli fuq 10 koppji min kien hemm diġà, min kien sejjer. U din l-earthquake speċi rovinat il-lukandi ġifieri ma setgħux imorru n-nies. Kellna nbidlu kollox kważi mhux ħanejlek overnight, għamilt 3 ijiem biss irqatt għax bej time difference, nitkellmu man-nies li qegħdin hemmhekk diġà, jew għax l-earthquake Lombok saret. Kelli minn l-Endja dak il-ħin. Kelli min kien ħajmur hemm l-għada, però ħadd sib il-kulħadd, tajthom alternattiva, naħdimt mal-aġent biex naraw x'se nagħmlu. Ma ħallejt il-ħadd lampa stampa biex niftehmu. Dawn huma affarijiet li jiġu tal-ħin kollu, ma dik qatt ma ninsija għax kelli ħafna nies. U kienet każ li ngħidlek nagħmel sa 3 ta' filgħodu kuljum sakemm nirranġa l kulħadd.
in-nies bdew iċemplu. Kont qedtilhom għandi jekk ma nafx jekk kienx 10 jew 12 kopja, qedtilhom kollha din in order skont id-data fejn din u ħanirranġalkom ġifieri nagħtikom alternattivi, options u hekk, fimt? U kollha kemm huma speċi għaluli jirringrazzawni, ġifieri anke fuq id-desk għandi ħafna thank you cards u hekk, u that makes my day. Naħseb fil-futur il-kumpanija qiegħda fid-direzzjoni kif xtaqta diġà, ma nixtieqx nikber iżjed milli kif qegħdin issa, għandi l-ħaddiema u qiegħda preżenti magħhom. U qiegħda kuntenta, nemmen li quality over quantity huwa aktar importanti milli nikber u ma nafx qed jiġri jekk ikolli xi uffiċċju x'imkien ieħor jew hekk. So naħseb fejn qiegħda u bil-kwalità ta' servizz li nagħtu, I'm in a good place bħalissa. Il-laqgħa tagħna ma' Diane tispiċċa hawnhekk, iżda ma' tmiem kull safra tibda avventura oħra u fid-destinazzjoni li jmiss inkomplu nitfgħu dawl fuq il-karriera unika ta' mistiedna ġdida. Narawkom u l-vjaġġ it-tajjeb. Il-mara jixtieq jirringrazzja lill-Ministeru għat-Turiżmu, lill-Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.